Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu se jkun qed jixhed kontra l-aħwa George u Alfred De Giorgio dwar l-allegat involviment tagħhom fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan sar magħruf permezz ta' deċiżjoni tal-Maġistrat Claire Stafford Zammit hekk kif id-diviża tal-aħwa De Giorgio oġġezzjonat li dan isir. Dan hekk kif l-avukat difensur William Kuxkieri argumenta li jekk isir dan se jkun hemm preġudizzju kontra l-akkużati. Dan jista' jsir wara l-ġimgħa l-oħra l-Koħħu weġġa' ħati għall-akkużi miġġuba kontrih u ntbagħat 15-il sena ħabs. Waqt il-kumpilazzjoni kontra l-aħwa George u Alfred De Giorgio, il-prosekuzzjoni mmexxija mis-Supretendent Keith Arno kienet se tippreżenta 8 recordings ta' iżjed minn 3 sigħat bid-diviża talbet li dawn ikunu miktuba ħalli tkun iżjed faċli għad-diviża. Il-Maġistrat talbet biex dawn ir-recordings jiġu ppreżentati fis-seduta li jmiss ħalli jinstemmu fil-qorti. Emanuel Mallija ta' 38 sena ingħata l-libertà kundizzjonata għal 18-il xahar wara ma nstabx ħadd li traffika droga. F'Diċembru 2013 ir-raġel inqabbad b'5 pakketti ta' droga fil-but tal-qalzit tiegħu. Il-qorti jemnet il-verżjoni tal-akkużat li droga kokaina li nstabet ma kienitx għall-iskop ta' traffikar. Fil-qorti ir-raġel qal kif dakinhar huwa mill-ġurnata jixrob il-ħamrun u fil-għaxija mar Paġivil. Qal kif dak iż-żmien huwa kien għaddej minn żmien diffiċli hekk kif telqitu tfajla. Huwa qal kif id-droga ma kien inqasam lil ħadd iżda kienet għalih personali. Raġel mill-Pakistan ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li ammetta li kellu dokument li ma kienx f'ismu. Ir-raġel tressa l-qorti akkużat li hu mejlu għal ħabta ta' 11 ta' filgħaxija waqt li kien fit-terminal tal-katamaran kellu fuqu dokument Taljan li ma kienx f'ismu. Huwa ngħata l-ħelsien mill-arrest u ġie mwissi biex ma jagħmilx reati ieħor fi żmien 9 xhur.